Għanna ċett li xħin jara Sur Godwin ħajaqbad jibdel il-kuluri. B'dan il-kumment, l-avukat tad-difiża Charles Merċieqa temm skambju jaħraq fl-awla waqt il-ġuri ta' Jorgen Fenech kif komplew jitressqu provi min-naħa tal-prosekuzzjoni. B'reazzjoni għal kumment ta' Merċieqa, Godwin Cini, fisem l-Avukat Ġenerali, ġie rrappurtat li wieġeb illi sena ilu waqt il-ġuri tal-maksar kien Merċieqa skontu illi bedel il-kuluri waqt ix-xhieda ta' Melvin Tewma. Intant, matul din il-ġimgħa, il-ġuri kien ikkaratterizzat minn xhieda kruċjali li komplet ta' tistampa aktar ċara tal-investigazzjoni dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Wieħed mix-xhieda prinċipali kien l-eks assistent kummissarju Keith Arnaud, fejn spjega kif l-investigazzjoni waslet għall-arrest ta' Melvin Tewma u aktar tard ta' Jorgen Fenech. Il-ġurati raw ukoll messaġġi, chats u recordings irkuprati mill-investigazzjoni, dan fil-waqt li Arnaud xedt dwar il-biża' li Tewma kien jgħid illi kellu minn Keith Schembri. Matul il-kontroeżami, d-difiża komplet tiffoka fuq il-komunikazzjoni bejn Melvin Tewma u Keith Schembri, l-ex Chief of Staff tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Interessanti wkoll il-fatt li l-avukati tad-difiża ta' Fenech qed jesebixxu f'post prominenti fuq il-mejda tagħhom ritratt ta' Keith Schembri ma' Melvin Tewma, b'enfasi fuq il-fatt li Tewma kien il-middleman fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Bir-referenzi għal Keith Schembri jibqgħu punt ċentrali fil-mistoqsijiet tad-difiża matul din il-fażi tal-ġuri. Matul il-ġimgħa xedu wkoll rappreżentanti tal-International Forensic Justice u anki tal-FBI illi spjegaw il-kontribut tagħhom fl-investigazzjoni forensika. L-aħħar jiem kienu ffukati fuq ix-xena ta' delitt bil-ġurati jiġu murija ritratti tal-vettura wara l-esplużjoni tal-ġisem ta' Daphne Caruana Galizia u ritratti meħuda waqt l-awtopsja. Il-ġuri kompli l-ġimgħa d-dieħla kif il-prosekuzzjoni tkompli tippreżenta l-każ tagħha quddiem il-ġurija u l-imħallef Edwin Agrima.